Pajjiżna kompla jesperjenza tkabbir ekonomiku. Fil-fatt fit-tielet kwart ta' din is-sena pajjiżna esperjenza żieda reali fil-prodott domestiku gross ta' 3.8%. Dan irriżulta minn statistika ppubblikata fil-jum ta' Tlieta mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika. Ir-rata ta' tkabbir ekonomiku li reġistra pajjiżna matul dawn it-tliet xhur kienet l-ogħla waħda din is-sena, kif ukoll l-ogħla waħda minn Marzu 2013. Din ir-rata tfisser ukoll 3 darbiet akbar mill-medja Ewropea. Kienu bosta il-fatturi li waslu għal dan it-tkabbir ekonomiku. L-istatistika semmi l-edukazzjoni, is-saħħa, it-turiżmu u l-konsum privat. Fl-istess waqt l-esportazzjoni u l-importazzjoni irreġistraw żidiet. Skont din l-aħħar statistika jirriżulta li bejn Lulju u Settembru il-ħaddiema f'pajjiżna raw id-dħul tagħhom jiżdied b'44 miljun euro, filwaqt li l-azzjendi kellhom żieda fil-profitt ta' aktar minn 28 miljun euro. Kważi nofs dan il-profitt seħħ fil-qasam tal-beħ, lukandi u ristoranti. Il-Gvern qal li dan is-suċċess huwa riżultat tal-politika tal-Gvern, politika li tmur lil mill-awsterità u li tiffoka fuq l-investiment f'pajjiżna filwaqt li tinċentiva aktar nies jidħlu fid-dinja tax-xogħol. Fil-fatt fil-Budget 2015 tħabbru bosta miżuri biex dan ikun imsaħħaħ.